Kif ninsabu biss ftit jiem il-bogħod mill-miliet, it-tfal Maltin diġà bagħtu eluf ta' jitri Santa Claus biex jgħidulu li huma kienu bil-għaqal, fejn ma jonqos li kitbulu x-xewqat tagħhom. Net News żar il-binja tal-Malta Post fal-Qormi fejn hemmhekk rajna ammont żgħir mill-ħafna jittri li ntbagħtu minn dawn it-tfal. Ħafna jagħmlu lista ta' ġugarelli jew regali oħra li jixtiequ jsibu taħt is-siġra tal-miliet. Iżda l-iktar messaġġi li laqtu lajn kienu dawk li ma talbux biss affarijiet fiżiċi għalihom infushom iżda minflok għamlu xewqa għal persuni li jafu u anke għal dawk li naqqas biss jafu. Fil-fatt wieħed mill-messaġġi f'dawn it-tri kien ta' tifel li talab lil Santa Claus iġib rigal lill-ommu għaliex dejjem kienet tuhom mill-aqwa. Iżda l-iktar messaġġ li mis-siqlub ta' dawk li qraw dawn li kien dak ta' tifel li talab sabiex ikollu sodda fejn jorqod għaliex m'għandux waħda. Kien hemm ukoll tifla li wara li għamlet lista ta' x'tixtieqi għalqet litra tagħha sabiex Santa Claus jaħseb ukoll għal dawk it-tfal fil-faqar ħalli dan il-miliet igawdu minn tal-anqas ġugarell wieħed. Bl-innoċenza ta' tfal ma tonqos lanqas tant li wħud qed jaħsbu wkoll f'dawk it-tfal daqsxejn imqarbin sabiex huma wkoll jirċievu rikal u mhux ċomp.